Id-dinja kollha tilqa' s-sena l-ġdida 2023 fejn wara 3 snin ta' pandemija il-popli kollha setgħu jiċċelebraw il-bidu tas-sena bil-mod tradizzjonali tagħhom fit-toroq tal-bliet prinċipali fejn spikkaw spettakli kbar ta' nar u logħbi d-dawl. L-Ingilterra żgur ma kienx l-eċċezzjoni bl-akbar programm pirotekniku fl-Ewropa li ttella f'Londra fejn eluf assistew għall-ispettaklu ma' ġenb ix-xmara Thames. Hemmhekk wieħed seta' jsegwi spettaklu tal-logħob tan-nar u l-użu ta' diversi drones sinkronizzati ma' mużika ta' wħud mill-aqwa artisti mużikali bħala ċelebrazzjoni tad-diversità ta' Londra fejn ma naqasx id-daqq tal-arloġġ tal-Big Ben mat-tokki ta' nofs il-lejl. Ma naqassu ukoll il-Belt ta' Londra tagħti tislima xierqa lir-Reġina Eliżabetta li mietet iktar kmieni din is-sena. Farewell, ma'am, and thank you for everything. Wieħed mill-akbar avvenimenti mistennija l is-sena kien l-ispettaklu fil-Belt ta' New York fl-Istati Uniti u li din is-sena żgur li ma ddiżappuntax bl-inżul tal-ballun tal-kristall għal pil-folol f'Times Square. Fl-ewwel mumenti tal-2023 il-folol f'din il-belt ingħaqdu biex ikantaw mal-kanzunetta New York, New York. Fil-Ġermanja ħafna laqgħu l-2023 b'ċelebrazzjoni kbira quddiem il-bib ta' Brandenburg f'Berlin, filwaqt li fi Franza folol kbar inġabru f'Pariġi għal programm tad-dawl u l-logħob tan-nar fuq l-Arc de Triomphe fiż-żona famuża ta' Champs-Élysées. Il-bidu tas-sena ġdida kien iċċelebrat ukoll fir-Russja bil-President Russu Vladimir Putin jindirizza lil poplu imdawwar bis-soldati filwaqt li fl-Ukrajna spikka skit li kien hemm fit-toroq tal-Belt ta' Kiev bil-President Volodymyr Zelensky awgura sabiex is-sena ġdida twassal għal rebħa Ukrena. Fl-Asja pajjiżi bħal Ġappun, iċ-Ċina u Tajlandja wkoll ilaqgħu is-sena ġdida bid-dawl mużika u riti tradizzjonali. U hekk kif il-Brażiljani laqgħu is-sena ġdida ma naqasx illi jsellmu l-memorja tal-leġġenda tal-futbol internazzjonali Pelé illi miet propju ftit tal-jiem ilu. Iċ-ċittadini tal-Awstralja u New Zealand kienu minn tal-bidu li ċċelebraw l-ewwel tas-sena. Intant f'pajjiżna eluf ta' nies ingħaqdu flimkien fi Pjazza San George fil-Belt Valletta sabiex jiċċelebraw il-bidu tas-sena 2023. Al kuntrarju tal-bqija tal-bliet Ewropej u anke minn madwar id-dinja kollha, din is-sena l-belt kapitali ta' pajjiżna kienet nieqsa mill-ispettaklu tradizzjonali tal-logħob tan-nar. 3, 2